Il-kellim nazzjonalista għas-saħħa, Adrian Dalija, ma jridx jagħmel apoloġija wara fl-aħħar ġimgħat rikeb fuq fake news u għamel allegazzjonijiet bla bażi qabel ġiet ippubblikata l-inkjesta maġisterjali u oħra indipendenti maħtura mill-Ministru tas-Saħħa b'rabta mal-mewt ta' Stephen Manjon. F'konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali, l-eks kap nazzjonalista qal li dwar dan il-każ u dejjem kien kawt fi kliemu. Jiena ma rkibt fuq xejn u fuq ħadd. Jiena ikkwotajt meta tkellimt l-unika post li għadt attentu kawt ħafna kif nitkellem, jiena tkellimt b'kawtela kbira, għamilt post waħda u mort f'dibattitu mal-Ministru ftit ġranet wara. U speċifikament għażilt illi ma nitkellimx fuq dan il-każ partikolari. Aħna imkien ma tħallna fid-dettal fuq dak li ġara. Iżda l-fatti u l-mod ieħor hekk kif l-għada li tħabbret il-mewt ta' Manjon, il-PN għamel konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-istess Dalija u mid-deputat Ian Vassallo Ħaġi, fejn mingħajr lanqas biss kellu l-fatti kollha, l-eks kap nazzjonalista straħ fuq dak allegat minn fake profile u spara affarijiet li ma kinux minnhom, inkluż meta qal li Manjon tħalla jistenna l sigħat twal. U minkejja illi suppost da ingħata l-għajnuna minnu fih, minkejja li suppost ġi trattat b'emerġenza, da tħalla jistenna għal sigħat. Bil-konsegwenza traġika illi tilef ħajtu. Dalija saħansitra qal ukoll il-Partit Nazzjonalista mużax is-settur tas-saħħa għal skopijiet partiġjani. Il-Partit Nazzjonalista minn dejjem qal li s-settur tas-saħħa mhuwiex ballun politiku. Iżda meta affaċċjat dawn il-fatti tlieta, id-deputat nazzjonalista qal li hu mhux se jagħmel l-ebda apoloġija. Le, m'għandix għalfejn nagħmel apoloġija.